Storja oħra fi Black Antonieri, storja nista' ngħid diffiċli ħafna. L-istorja ta' tifla ta' 2 u xarejn. Jisimha Amy li sfortunatament fi frar li għadda mietet fl-isptar Mater Dei u mietet propju l-għada illi omma weldet lill-oħta. Sal-lum omma Jacqueline u missiera Carlo għadhom ma jafux x'ġara eżatt meta mietet Amy wara li daħluha l-isptar sempliċement tirremetti. Aħna tkellimna ma' Amy Jacqueline li qasmet magħna din l-esperjenza ferm diffiċli. Jacqueline, Carlo u Amy, tifla ta' 2 u xarejn. 24 ta' frar 2011. Iċkejkna Amy tiddaħħal l-isptar għax qed tirremetti ħafna. L-għada Jacqueline ukoll tidħol l-isptar biex twellet lill-oħt Amy. L-għada jiena wellet tifla oħra u Amy, tifla li ġifieri daħħalna l-ġurnata ta' qabel, kienet għadha l-isptar fuq id-drip, ovvjament biex inwafqu li baqgħet li ovvjament kienet baqgħet tirremetti. It-tifla baqgħet tirremetti u bej is-sibt u l-ħadd sfortunatament it-tifla wafqet tieħu nifs u għalunna li mietet. Kont minna li l-ħadd se noħroġ b'żewġ titfal mill-isptar. Imma flok ħallejt waħda warajja u l-oħra kienet trauma enormi. Ovvjament ma tantx kelli moħħni ħossib it-tarbija tiegħi, għax ovvjament kont iktar moħħni fuq li ġara, però support kien kbir minn għand il-familja tagħna, min-naħa tar-raġel, min-naħa tiegħi u l-ħbieb litteralment jisom xita kienu għalina, litteralment diħlin ħirġin l-isptar jaraw għandix bżonn affarijiet ġifieri u jissapportjawna. U dakinhar tal-funeral tat-tifla tagħna kienet xi ħaġa inkredibbli, kienet knisja mifquwa nies u ma ninsaqat il-kliem li qal il-patri li qal biċċa ta' qrempuċa li mietet u faqat knisja mimlija nies. Illum, aktar minn sena u xarejn wara, Jacqueline u Carlo għadhom qed jistennew risposta uffiċjali li tgħidilhom x'ġara eżatt meta mietet iċkejkna Amy. Għaddew sena u xarejn issa. Qegħdin nistennew biex ovvjament min-naħa tal-isptar jgħidulna x'kienet il-kaġun tal-mewt tat-tifla tagħna. Min-naħa tar-rapport tal-awtopsja għadna ma ħadna xejn. U wkoll nafu li kien hemm inkjesta interna min-naħa ta' Mater Dei u dik aħna ovvjament qatt ma ġejna mistednin għaliha biex ovvjament jgħidulna x'kien il-kaġun tal-mewt tat-tifla tagħna. Nafu wkoll li kien hemm inkjesta maġisterjali għaddejja u hemm rapport nieqes biex ovvjament il-maġistrat ikun jista' jieħu ċertu deċiżjonijiet. Dak ir-rapport ukoll għadu mhux għadu ma ġiex submitted. Ġifieri aħna għadna bla risposta din it-tifla tagħna speċi ta' biex mietet, biex ma mititx, x'kella x'ma kellix, ġifieri iddeċidejna 3 ġimgħat ilu għamilna parliamentary question ukoll biex ovvjament nippruvaw inċaqalqu naqra s-sitwazzjoni. Il-risposta tal-parliamentary question again kienet inkonklusiva li l-inkjesta interna għaddejja u l-inkjesta maġisterjali għaddejja. U l-affarijiet wafqu hemmhekk. L-appell tagħna huwa li l-inkjesta u l-investigazzjonijiet li qed isiru fuq dan il-każ jiġu konklużi kemm jista' jkun malajr biex din il-familja tieħu r-risposti li nemmnu li għandha jkollha bidritt. Li jixtiequ Jacqueline u Carlo huwa li ġenituri oħra ma jgħaddux minn dak illi għaddew huma. U jekk seta' jsir xi ħaġa, jekk setgħu jittieħdu xi miżuri dawn għandhom jittieħdu ħalli ħadd ma jerġa' jiġrilu bħal Amy.